Il-kumpanija li kien fiha Simon Busuttil kienet ħadet ukoll kuntratti mill-Ministeru tal-Ambjent, il-Ministeru tal-Finanzi, il-Ministeru għal-Għawdex, dak tal-Ġustizzja u tal-Edukazzjoni. Bejn Settembru tal-1998 u Marzu tas-sena l-oħra, din il-kumpanija ngħatat madwar €900,000 f'kuntratti minn dak li kien il-Ministeru tal-Ambjent. Il-maġġoranza assoluta ngħataw b'direct order. Ma dawn il-kontratti Europa Research and Consultancy Limited kienet involuta wkoll f'konsorzju li rebaħ kuntratt ta' ftit inqas minn €2 miljun mill-Wayserv fl-2010. €24,000 oħra ngħataw mill-Ministeru tal-Finanzi u entitajiet oħra li jaqgħu taħtu, dan fl-istess perjodu. Il-Ministeru għal-Għawdex ħadet kuntratt ta' €22,000 għall-istudju fuq il-waterfront taż-żewwieqa. Il-proġett inbidel u għalhekk inbidel ukoll l-istudju. B'hekk żdiedu kważi 11,000 oħra fi ħlasijiet għall-kumpanija li kien fiha Simon Busuttil. Ftit iktar minn €1,000 ingħataw għal servizz ta' traduzzjoni minn entità li kienet taqa' taħt il-Ġustizzja u €2,600 mill-Ministeru tal-Edukazzjoni. Dawn kienu mħalta bejn direct orders u sejħiet. Dawn l-aħħar kuntratti żvelati jnaqdu ma' €900,000 tal-Ministeru tar-Riżorsi, €50,000 mill-Ministeru tat-Trasport u l-kważi €200,000 mill-Ministeru tal-Affarijiet Barranin. B'hekk il-kuntratti li ħadet l-Europa Research and Consultancy Limited jaqbżu il-miljun.